Il-ktieb tal-Eżodu jirrakkonta li Mosè tela diversi drabi fuq il-muntanja Sinaj, tela biex jilqa l-10 kmandamenti, jerġa' jitla anki wara li l-poplu waqaf l-idolatrija u propju f'din il-mawra fuq il-muntanja Sinaj Mosè jagħmel esperjenza ta' Alla. Alla li jgħaddi bil-preżenza tiegħu minn fuqu u jgħid Jahweh, Jahweh, Alla li jader u jħen, tqil biex jadab u kbir fit-tieba u s-sewwa. Stqarrija verament sabiħa. Għadna fl-Antik Testament imma diġà Mosè jagħmel esperjenza tal-imħabba tremenda ta' Alla l-Ħallieq, ta' Alla l-Missier għalih u għal-poplu tiegħu. Hemm talba sabiħa li jagħmel Mosè li Alla jgħidu ħajjiġi sidna ġo nofsna. Fil-Ġdid Testament Alla jiġi f'nofsna l-imħabba t'Alla tidher fi Kristu Ġesu. Insellmilkom u nistedinkom għal 288 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Fil-fatt huwa Ġesu li jsir l-ikbar u l-isbaħ espressjoni tal-imħabba ta' Alla il-Missier għall-bnedmin. Silta minn dak id-diskors sabiħ immens li Ġesu jagħmel ma' Nikodemu, dak id-dixxiplu li kien imur jitħaddet miegħu bil-lejl, Ġesu jgħid li Alla hekk ħabb lid-dinja li bat lill-Ibnu l-waħdini, mhux biss bat imma li ta' lill-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Alla bat tana lill-Ibnu biex kulħadd fih isib is-salvazzjoni. Biex kulħadd f'Ġesu Ibnu jagħmel verament l-esperjenza tal-imħabba tal-Missier għal kulħadd. Xi ġmiel din il-festa solenni tat-Trinità Qaddisa fejn niftakru fit-twemmin tagħna falla l-Missier, falla l-Iben u falla l-Ispiritu Santu, il-kelma tarla tfakkarna din l-isplużjoni tal-imħabba tal-Missier illi tidher f'Ġesu. U li aħna nedmin dajfa li maħniex kapaċi waħedna narfu din l-imħabba t'Alla, din il-preżenza kollha ħniena u modrija t'Alla, nistgħu nesperjenzjawha bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, dak li għalih nemmnu u għall-mulej li jagħti il-ħajja. Il-festa ta' Trinità hija festa ta' mħabba. Mhux ta' b'xejn tagħna ssir it-tislima ta' Pawlu lil-Korintin li sejrin nisimgħu fit-tieni qari. L-imħabba t'Alla, il-grazzja tal-Iben u l-għaqda tal-Ispiritu Santu jalla jkunu fuqna l-koll. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-slim tiegħu.